Tħabbret il-mewt tal-Isqof Silvestru Magro li serva bħala vigarju apostoliku ta' Bengazi fil-Libja bejn l-1997 u l-2016. Monsinjur Magro jibqa' magħruf għall-umiltà tiegħu u għad-determinazzjoni tiegħu meta għażel li jibqa' mal-poplu Libjan anke fl-aktar żminijiet diffiċli u perikolużi. Il-Knisja u d-dar tal-Isqof Magro kienu ġew attakkati u misruqa u ingħataw in-nar. Din silta minn intervista li Net News kien għamel fi frar ta' 3 snin ilu meta Silvestru Magro kien ġie lura Malta wara vjaġġ twil. Li għalkemm kellha ħafna pressjoni biex niġi law, ma kontx nista' fil-kuxjenza nagħti dari lejn nies u nitlaq. Kienet ħaġa verament diffiċli biex nagħmilha. Għalkemm kulħadd ġustifikat li salva ħajtu, però il-moment kien li nibqa' magħhom għax huma naċ tal-merħla tiegħi. L-Isqof Magro li kellu 76 sena huwa t-tielet Isqof Malti li miet f'inqas minn xahar wara l-mewt tal-Isqof Adeodato Mikallef u ftit warajh tal-Isqof Emanuel Barbara li l-funeral tiegħu se jsir nhar is-Sibt 27 ta' Jannar fil-Katidral tal-Imdina. Monsinjur Silvestru Magro twilet ir-Rabat fl-14 ta' Frar tal-1941. Huwa studja fil-Kulleġġ Stella Maris tal-Gżira u ngħaqad mal-Patrijiet Franġiskani fl-1957 u kien ordinat saċerdot fl-1966. Huwa kompla l-istudji tiegħu f'Ruma. Fl-1997 huwa nħatar Isqof ta' Salde u vigarju apostoliku ta' Bengazi fil-Libja. Fl-2002 ngħata unur mill-President Pollak għal-ħidma tiegħu fost il-komunità Kattolika Pollakka fil-Libja. Għal dawn l-aħħar xhur huwa kien irtira fil-Kunvent tal-Franġiskani tar-Rabat biswit il-Knisja li fiha trabba. Il-Kurja fi stqarrija ħabbret li l-Qudiesa Preżenti Katavre tal-Isqof Magro ser issir nhar it-Tnejn 22 ta' Jannar fil-Katidral tal-Imdina. Il-Kurja fi stqarrija ħabbret li l-Qudiesa Preżenti Katavre tal-Isqof Magro se ssir nhar it-Tnejn 22 ta' Jannar fl-10 ta' filgħodu fil-Katidral tal-Imdina. Se jippresjedi l-Qudiesa l-Arċisqof Charles J. Scicluna. Il-ħadd 21 ta' Jannar fit-8:30 ta' filgħodu korteo funebri ser jitlaq mill-Isptar Mater Dei sas-Saqqajja ir-Rabat fejn il-banda Lil Adam u l-banda Sliema ser jakkumpanjaw il-korteo sal-Kunvent tal-Patrijiet Franġiskani Minuri fit-Triq San Pawl ir-Rabat. It-tnejn fid-9:30 ta' filgħodu il-korteo jitlaq mill-Kunvent tal-Patrijiet Franġiskani sal-Katidral tal-Imdina fejn issir il-Qudiesa tal-funeral.